Imħedġa mir riżultati tajbin fi xur tas sajf it tmexxija tal aeroport Internazzjonali ta' Malta et ta' spira li sal-axħar tas-sena tkun laqet numru rekord ta' 5 miljun passiġġier tul il-perjodu ta' sajf li għall-industrija tal-avjazzjoni jibda fl aħħar ta' marzu jispiċċa fl aħħar ta' ottubru, l-aeroport la' għamal 210.000 passiġġier aktar mill-istess perjodu fl-2015. Dawni ċifri indikaw -sajf li s-sajf li għadda kien l-aktar sajf impenjattiv għall-aeroport internazjonal ta' Malta, total ta' iktar minn 3 miljoni u 600.000 passiġġier. Laqwa ħames wieq tul ix tas-sajf kienu r renjonit l-Italja, il-Ġermanja, Franza u l-Polonja. Zieda qawija ta' 46% fis suq pollak kienet ħafna iktar sinifikanti miż zieda reġistrata mill-erba swieq l-oħrajn. Ħarsa lejn Ottobru turi li dan ix-xahar esperjenza tkabbir ta' 10.4% fuq l-2015 biex għall-ewwel darba rreġistra aktar minn 9 miljun passiġġier. Il-lista tal-aqwa swieq għall ottobru kienet riflessjoni tal-istess lista ta l-perjodu ta tas-sajf Bir-Renjunit fil-Oċċata segwit mill-Italja, il-Ġermanja, Franza u l-Iżvizzera.